Tnejn wara nofsinhar ġifarat is-sitt vapur hybrid tal-Grimaldi Group li jġib l-isem ta' Eko Malta. Il-vapur Eko Malta se jkun qed jingħaqad mal-flotta ta' Grimaldi u mal-vapur identiku Eko Catania. Dan il-vapur kapaċi jġor mal-520 trailer. Il-vapur jistgħu wkoll iġor il-pis doppju ta' vapuri oħra fiħdan dan l-istess grupp. Il-kap tal-kumpanija Eugenio Grimaldi għalli dan il-vapur huwa ġenerazzjoni ġdida fejn se jkollu aktar veloċità, aktar kobor, iżda fuq kollox il-qofol ta' teknoloġija hija li dan il-vapur ma jniġġis. Il-vapur Eko Malta se jkun wieħed mill-akbar vapuri li se jkun jagħti opera fil-Baħar Mediterran. Preżenti għal l-attività kien hemm qatt ta' membri distinti, inkluż il-President ta' Malta George Vella, l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna, il-Whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar u l-kelliem tal-Oppożizzjoni l-Ambjent Marittimu u x-Xogħol Ivan Castillo.